Kull sena, iċ-Ċentru Nazzjonali tal-Screening jibgħat stedina għat-test tal-kanċer tas-sider lil madwar 26,000 mara li għandhom bejn 50 u 68 sena. Madankollu huma biss madwar 13,000 li jilqawha. Dan ifisser li nofshom ma jilqawix. It-tabiba Stephanie Xwiereb li tmexxi dan iċ-ċentru qalet li l-biża' hija raġuni ewlenija li twassalhom biex ma jilqgħux l-istedina. Jibżgħu li forsi jweġġaw li di hija xi ħaġa li vera teżisti inti jkollok iktar bħala skumdità hemm min iweġġa' imma il-mammogram li huwa test li nagħmlu huwa xi ħaġa li jieħu ftit qasir ta' żmien. U mbagħad hemm min jibża' li ħajsib xi kanċer. Bil-magna li tagħmel il-mammogram fl-isfond, it-tabiba Xwiereb spjegat li waqt it-test jittieħed X-ray ta' kull sider minn żewġ naħat, wieħed minn fuq għal isfel u ieħor mill-ġenb. Imbagħad l-istampi diġitali jiġu analizzati minn żewġ radjoloġisti speċjalizzati. Wara 3 ġimgħat tintbagħat ittra lin-nisa li jkunu għamlu t-test li r-riżultat tal-maġġoranza tagħhom ikun ġie normali u għaldaqstant jerġgħu jirċievu stedina għal test ieħor 2 nofs wara. Iżda jekk ikun hemm l-inqas suspett li jkun hemm xi ħaġa ħażina, in-nisa jintalbu jagħmlu aktar testijiet. Hekk ikun hemm każ illi forsi jrid isiru iktar testijiet, nerġgħu ngħidu lil dawn in-nisa ħafna drabi ma jkun xejn għax kull ma jkollna bżonn kemm nieħdu ritratt ieħor tas-sider jew forsi nagħmlu ultrasound, imma jkollna dawk il-ftit każijiet fejn ikun hemm bżonn iktar testijiet u aħna għandna one-stop shop fejn dak il-ħin stess ir-radjoloġista flimkien ma' radiographers jieħdu anke sa biopsy li mbagħad tinbagħat il-laboratorju biex ikollna nkunu ċerti x'inhi l-problema fis-sider. Is-sena l-oħra feġġew 67 każ ta' kanċer tas-sider fi stadju bikri minn pazjenti li wieġbu għas-sejħa. Il-fejqan ħajkun iktar biex ngħidulu hekk ħafif għax inti l-operazzjoni ħatkun inqas invażiva u l-kura li ħatieħu ħatirċievi ħatkun iktar effettiva għax inti taqblu kmieni fejn l-affarijiet ma daħlux il-ġewwa u l-affarijiet infirxu. U għalhekk li jsiru kampanji regolari għaliex aktar mal-kanċer jinqabad kmieni, aktar ikun hemm ċans ta' fejqan.